Tiġdid totali fih dan l-Uffiċċju Internazzjonali tal-Għaqda Studenteska Pulse ġab miegħu il-Pulse Ambassadors Programm li jagħti l-opportunità lill-istudenti Maltin sabiex jesperjenzaw il-fora internazzjonali f'diversi oqsma. Tkellimna ma' Karl Attart, l-Uffiċjal Internazzjonali għall-Għaqda Pulse, sabiex jispjega dan il-programm. Bażikament dan huwa programm li bis-saħħa ta' xi kuntatti li għandna u l-istabbilixxejna din is-sena jagħti l-opportunità lill-studenti biex jipparteċipaw fil-fora internazzjonali f'diversi oqsma. S'issa kellna min ipparteċipa f'Debate Conferences Strasbourg minn tara Slovenja, l-Italja, iċ-Ċina u next week għandna studenta li sejra f'konferenza Norway. Bażikament dak huwa l-programm li jagħti mhux biss ċans lil nies fl-eżekuttiv imma studenti u żgħażagħ mhux bil studenti minn diversi oqsma. Il-qofol ta' dan il-programm kien iktar kmieni matul dan ix-xahar hekk kif 10 studenti rrappreżentaw lil Malta ġewwa ċ-Ċina. Iċ-Ċina tlajna 10 minn nies, 9 żgħażagħ u l-kap ta' delegazzjoni Osi Balzan li huwa fl-istess għaqda, hemmhekk irrappreżentajna l-Malta festival tal-arti u l-kultura fejn kellna ntellaw performance qasira li tirrappreżenta l-kultura ta' Malta, konna madwar 13 pajjiż. Tkellimna wkoll ma' Karli Zarb, waħda mir-rappreżentanti kif ukoll mexxiet il-preparamenti għall performance Maltija. Preparajna qisu madwar xahar qabel, bdejna niltaqgħu bejniesna u bdejna nippreparaw il-performance. Min-naħa tiegħi bdejt nipprepara l-koreografija, bdejna nfittxu d-diski biex ovvjament nirrappreżentaw il-Malta u dak li jagħmel dak li hu Malti biex niftehmu. U peress li l-festival jifoka ħafna fuq il-kultura, iddeċidejna nifukaw fuq nagħmlu żifna tal-folklor. U dan stqarrew mhuwiex it-tmiem ta' kollox. Din l-event tal-Ċina kienet highlight feluq l-20 sena anniversarju li għadna kif iċċelebrajna. Il-qoddim naspira li fl-Uffiċċju Internazzjonali nkomplu nikbru, hemm proġetti oħra di pipe.